Id-Direttorat dwar ir-regolamentazzjoni veterinarja fih dan il-Ministeru għall-Agrikoltura, s-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali stqar li qed jinvestiga b'mod attiv il-każ li jinvolvi annimali perikolużi li nstabu frazzett fil-limiti tan-naxxar. Dan wara rapport li wasal lill-awtoritajiet fejn jidher li diversi individwi ġew interrogati b'rabta mal-każ. Din l-istqarrija ħarġet wara kważi ġimgħa sħiħa ta' skit assolut b'diversi attivisti appellaw sabiex tittieħed azzjoni. Skont id-Direttorat, is-sejbiet inizjali jindikaw li l-post fejn qegħdin l-annimali mhux reġistrat skont il-liġi. L-annimali identifikati fir-razziet inkludu erba' ljuni u pantera, kollha klassifikati bħala annimali perikolużi. Professjonisti veterinarji mill-VRD spezzjonaw il-bini u evalwaw is-saħħa u l-kundizzjonijiet tal-għajxin tal-annimali. Dawn indikaw li l-annimali huma f'kundizzjoni fiżika tajba għalkemm il-jun wieħed qed juri sinjali ta' kundizzjoni ortopedika li teħtieġ aktar attenzjoni. Kontrarjament għal rapporti inizjali ma nstabet l-ebda evidenza ta' iljuni mejta fil-post. Is-sit bħalissa qed jiġi monitorjat biex jiġi żgurati li l-annimali jibqgħu siguri u se tittieħed azzjoni legali kontra l-allegati persuni responsabbli. Intant il-Kummissarju għall-Ħarsien tal-Annimali fi stqarrija separata qalet li f'dan il-punt ma tafx li ma soluzzjoni speċifika se tiġi implementata, iżda wissiet lid-Dipartiment li hemm bżonn li tittieħed azzjoni b'mod urġenti. F'dan il-każ ir-rakkomandazzjoni tal-Kummissarju hi li jkun hemm l-iżvilupp ta' pjan urġenti u effettiv biex jiġu identifikati annimali selvaġġi illegali u mhux regolati f'Malta u li jittieħdu l-passi kollha sabiex jiġi evitat li n-numru tagħhom ikompli jiżdied.